Tnediet konsultazzjoni pubblika dwar 24 standard nazzjonali għal proċess tal-adozzjoni ta' tfal. Standards miġbura f'dokument maħsub li jagħti struttura lil partijiet kollha involuti biex ikollhom linji gwida tal-proċessi li jsiru qabel, matul u wara l-adozzjoni. Dan bilan li tfal kollha jkollhom id-dritt li jitrabbew f'ambjent ta' familja li tkun tista' tagħtihom dak kollu li jkollhom bżonn. Il-Ministru għall-Familja Drittijiet ta' Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon elenka numru ta' diffikultajiet li ħabtu wiċċhom magħhom ġenituri li jkunu jridu jadottaw u tenna l-impenn tal-Gvern li jfaċilita l-proċess kemm jista' jkun. Bħala Gvern l-impenn huwa ċar, hemm l-impenn li nagħtu għajnuna finanzjarja u dik nfakkar fil-weda elettorali nagħtaw sa 10,000 dak li huma spejjeż għal min ikun għamel proċess ta' adozzjoni, imma mhux biss l-impenn li tal-għajnuna finanzjarja ma l-impenn politiku. L-impenn politiku li naraw kif niffaċilitaw aktar adozzjonijiet fl-aħjar interess ta' kulħadd, nerġa' ngħid mhux lanqas fl-aħjar interess ta' tfal li jkunu involuti. L-għajnuna finanzjarja hija miżura li ntlaqet b'sodisfazzjon mid-direttura l-Standards fil-ħarsien soċjali Carmen Buttigieg li rimarkat kif ħafna mill-adozzjonijiet f'pajjiżna huma inter-country, ġifieri minn pajjiżi oħrajn. Allura wieħed jista' jifhem l-ispejjeż li jġibu magħhom. Jekk imbagħad insemmu pajjiżi iktar il-bogħod, anka biex imorru l-om u l-missier, daw diġà hemm flus, lukandi, traveling, ġifieri hija l-għajnuna naħseb hija importanti ħafna. L-impenn tal-Gvern huwa rifless fis-suċċessi ta' każijiet konklużi fis-settur fejn din is-sena biss kien hemm 33 tifel u tifla li nataw familja ġdida. Dan fil-waqt li hemm 31 każ ieħor fejn it-tfal ġew meġġd mal-ġenituri u allura dej il-proċess biex dawn ikunu adottati. L-standards flimkien ma' liġijiet lokali u internazzjonali jassiguraw li l-aħjar interessi ta' tfal ikunu mħarsa matul il-proċess kollu tal-adozzjoni. Maħsuba li jibbenefikaw minnhom hemm it-tfal, membri ta' familji bioloġiċi, ġenituri adottivi prospettivi u l-aġenziji li joffru servizzi relatati mal-proċess tal-adozzjoni. Il-konsultazzjoni pubblika hija mifruxa fuq 6 ġimgħat u tagħlaq fit-3 ta' Novembru. Id-dokument se jkun disponibbli fuq is-siti elettroniċi tal-Ministeru għall-Familja Drittijiet ta' Tfal u Solidarjetà Soċjali u tad-Dipartiment għall-Standards fil-ħarsien soċjali. Is-suġġerimenti jistgħu jintbagħtu wkoll b'email fuq adoptions.standards@gov.mt. At the end of the day ħarġu applikati minn nies hemm barra. Ġifieri l-idea ta' nies hemm barra aħna għandna bżonna biex tiġi inkorporata f'dawn l-standards meta mbagħad nagħmlu qafas finali.